Ir-ruħ u l-ispirtu. Il-ġogi u l-modullun u tarbel il-ħsibijiet u l-femit tal-qalb. Hawnhekk għal darba oħra naraw tlieta. Il-ġisem fejn il-bniedem jgħix, il-ġisem huwa l-indirizz. Amen? Your body is not who you are. Your body is where you live. Amen? Keep your house clean. Amen? Alleluja. U dawk li intom tagħmlu l-makeup, tant x'tagħmlu make-up li nispiċċaw ma narfukx. So, all right. Mela, mbagħad għandek ir-ruħ u l-ispirtu. Issa min inti vera, meta jiena u inti nitwildu mill-ġdid, fl-Imerja nitwildu mill-ġdid. Ħafna minnkom titafuha imma għandna l-ġodda magħna. Fl-Imerja aħna nitwildu mill-ġdid. Fl-ispirtu. Meta inti titwiled mill-ġdid, l-ispirtu tiegħek huwa perfett eżatt fuq ix-xbija ta' Kristu. Għalhekk inti tista' tgħid li insalvat. Ir-ruħ tiegħek, l-ispirtu hija l-kelma numa bil-Grik, ir-ruħ tiegħek huwa l-kelma suke, ir-ruħ hija fejn inti għandek l-emozzjonijiet, l-immaġinazzjonijiet, il-ħsibijiet, il-karattru tiegħek huwa parti huwa fis-suke tiegħek. Sewwa? U mbagħad il-ġisem dak li jgħidulu sumo u jiena xi kultant nibda ngħid mhux sab xejn jgħidulhom sumo wrestlers għax għandhom ġisem kbir. Għax da għalhekk jispikka l-iktar ħaġa tispikka fihom hija sumo. Sewwa? Imma interessanti ma nafx għaliex jgħidulhom sumo wrestling, imma kombinazzjoni sumo bil-Grik, jew soma, jew mżomma. Ma naħsebx insommu ħafna ma mżomma. Jaqgħu ħassir xi sumo wrestling. Anyway. Amen. Mela, dan huwa l-basic, u min jistudja fuq anzi minn ħeġġiġkom tmorru tistudjaw dak is-suġġett li aħna spiritu kulħadd jgħid jiena spiritu għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Mela what you see is not what you get. There's a lot more that you don't see that you are not getting. Amen. Issa, id-dinja tgħix bil-ġisem, taġixxi skont il-ġisem, u skont l-emozzjoni tas-suke li ħafna drabi huma skont il-ġisem, skont id-dinja u skont dak li tara tmiss u x-xogħol u whatever, skont is-sensi tal-ġisem. L-Ispirtu jaġixxi u jimxi fuq is-sensi tal-Ispirtu Santu, fuq il-kelma tal-Alla. L-Ispirtu tiegħek huwa diġà magħmulu fformat fuq il-karattru ta' Kristu. Amen? Alleluja. Gloria lil mulej. Mela, issa, ħamorru fi ktib ta' Galatin, issa nerġaw, kapitlu 5, fejn diku kelli nsaqsik, ftakkar aħna xtejt l-iskrittura li jina u inti suppost nixbħu li l-Kristu sewwa, amen? U waħda mill-iktar skritturi li jina nħobbu nikkwota u li naf li tagħmel ċertu Kristjani naqra nervużi hija l-ewwel Ġwanni 4:14 tajt li bħalma Kristu hu hekk aħna f'din id-dinja. Amen. Meta jiena qabel ma bdejt nitgħallem il-kelma kont naħseb li xi darba ħansir nixbaħ il-Ġesu meta mmutu mur il-ġenna. Amen. Imma inti tibda tixbaħ il-Kristu suppost minn mindu titwiled miġdid u tibda timmatura. Amen. U timmatura hemm mod kif timmatura, hemm tkellimna ħafna fuq dawn is-suġġetti. Però illum ħan nitkellem u forsi nagħmlu xi lezzjonijiet iktar fuqhom iktar ardar tard, ħantikom tliet punti kif inti tikber fir-realm spiritwali. Issa, meta ngħidu tikber fl-ispirtu, jekk inti smajt sewwa dawk l-20 lezzjoni fuq l-ispirtu r-ruħ u ġisem, jien qedtilkom ħammil darba li l-ispirtu ma jikbirx as-saġġ. Għaliex? Għax inti diġà magħmul fuq ix-xbija ta' Kristu? Imma maħna b'mod loosely, inti qatt ma tisma' tgħid let us grow up soulishly. Everybody says let us grow up spiritually. Qed tifhmu? Imma kif nikber jiena u inti spiritually? Kif tikber? Jew inkella kif inti tista' tgħix ħajja fejn inti tirrenja fuq din il-ħajja, fuq id-dnub, fuq id-demonju, fuq it-tentazzjonijiet, fuq dak kollu li d-dinja tibatlek u d-demonju batlek, hemm mod kif inti titrenja l-ispirtu tiegħek.
Titrenja l-Ispiritu Santu. Issa l-kelma, mhux Ispiritu Santu, titrenja l-Ispiritu tiegħek. Training your human spirit. Training your... Għax inti, you can have everything, but still do nothing. That is the condition of many Christians. You can have everything and still do nothing. Għaw xaħta tiqbada di? Tisa kun dak kollu li għallek Kristu int. Imma xorta minn ta' minn xej. Għax inti fil-realm spirituali dak li int ma kwistajtux imma urittu. Kapix? Tifhem jekk jiena ngħidilkom isma' għandi karozza bomba men, għandi Lamborghini Zulmina. Sewa? Ma qatt ma nsuqha. Vera tiegħi? Ma qatt ma nsuqha. Tifhem? Għalkemm hija tiegħi, writta jew xtrawili, sewwa jew tawili, whatever. Għalkemm hija tiegħi, imma mhix nuża, mhix jew nkella mhix nutulizza, m'iniex ingawdiha. Qed tifhem mhix qed tkun ta' benefiċċju f'ħajti. Issa Kristu jridna li f'din id-dinja aħna ngħixu bħalu. U allura tagħna tiġa kollox li għandna bżonn biex ikun ta' benefiċċju għalina minn issa. Amen. Alleluja. Kieku ngħixuha di baħwa? Kieku vera ngħixuha vera di? Kieku dik il-Lamborghini li tagħna l-mulej? Kieku ngħixuha vera? Wow. Tifmu il-kontest spirituali li għed nitkellem fuq. Amen. Believe it or not, dak kollu li għandek bżonn, naħseb inti, aħseb li trid. Aħseb ħalli moħħok jimmaġina bħalissa. Li timmaġina mhuwiex dnub, li timmaġina affarijiet kontra li Kristu jrid huwa dnub, imma li timmaġina huwa tajjeb. L-immaġinazzjoni hija lajn spirituali. L-immaġinazzjoni tara dak li daw l-għajnej ma jarawx. L-immaġinazzjoni tagħna tara dawk li l-għajnejn daw is-sockets ma jarawx. U jiena u inti Alla jrida ngħixu mhux biex bil-daw l-għajnejn, imma bil-immaġina bil-viżjoni. Il-viżjoni tirrekjedi fidi soprannaturali. Imma jiena u inti diġà msejħin biex ngħixu ħajja soprannaturali għax aħna magħmula soprannaturali. Ngħixu ġa ġisem naturali. Qed tifhmuha? Immaġina inti għandek bżonn fejqan, xogħol tajjeb, tixtieq ikollok żwieġ tajjeb, relazzjoni tajba, saħħa f'ġismek, tkun komdu finanzjarment. Alla jużak b'mod glorjuż. Immaġina dak kollu, immaġina. I want you to be wild. Be wild. Come on, go for it. It's free. Go for it. Now, if you can imagine it, if you can see it, you can be it. Ħaġa oħra. If you can see it, God has seen it before you. Kapix aħwa? M'hemmx l-ebda idea li għaddit minn moħħok li ma diġà għadditx minn moħħalla. Allura li kieku inti tixi kollok ħajja b'saħħtek f'ġismek. Ħajja komda finanzjarja, anzi mhux komda li kollok il-bżonnijiet tiegħek mill-ħuqa, li kollok abbondanza biex kun ta' barka għas-saltna. Qatt titlob għal dak li għandek bżonn, itlob dejjem iktar milli għandek bżonn. U Alla fir-realm soprannaturali tal-fidi u spiritwali tiġà provdiwlek minn quddiem. Diġà, taf dak kollu li għandek bżonn Alla diġà provdiwlek. It is already there. It's already there. It is already jekk ħsibta tiġa teżisti. Prova qabdu għadi jaħwa. Jekk ħsibta, sejna mħiġ għedni l-kaffajt perversita u korrotti,
Ngħidlek affarijiet talla. Qed ngħidlek affarijiet talla. Tajbin li ma jmux dnub kontra Alla. Jekk ħsibta tiġa teżisti. Qabel ma tħallnaw, dak kien ħsieb f'moħħi. Qabel ma ġejtu intom lejn Kristu, dak kien ħsieb f'moħħi. Apparti li kien ħsieb f'moħħ Alla. Qabel ma jiena kien minn miżewweġ, dak kien diġà ħsieb f'moħħi. Qabel jien ma kelli l-karozza li għandi, dak kien ħsieb f'moħħi. Qabel ma l-karozza li kolli ħajkolli xi darba, dak diġà ħsieb f'moħħi. If you can see it, you can be it. Because we live in a realm of the no limits. But the moment you bring it into a physical body, you bring all the limits. Issa inti biex tasal hemm titrenja. Kemm minnkom ġieli mortu l-ġim? Għandkom idea kif tixtieq taqra ġismek informa? ħafna mid-drabi, ġerament, sewwa tifhmunix ħażin, imma jekk inti għandek ċertu body type, qabel jew issib xi waħda kif tixtieq kif tixtieq inti tidher bħala tfajla jew raġel kif tixtieq idher jew ieħor, u inti għandek dik il-viżjoni. U inti tibda taħdem biex ġismek jibda jidher hekk. Imma taf li inti la rajtu issa dak l-immaġni diġà imprintjat fl-ispirtu tiegħek. U inti taf li inti qiegħed fil-proċess tidher biex darba ħad tidher kif tixtieq. Għaliex taħseb Alla jgħidlek li xejn impossibbli għal min jemmen? Xejn tfisser xejn. U min jgħidlek ma jistax ikun, mhux ilek qed jillimita, kull ma tagħmel waqt jgħidlek il-limitazzjoni tiegħu. Don't adopt other people's limitations. Adopt God's unlimitations. Amen. Hallelujah. Amen. Issa, illum ħankellimkom, ħantikom 3 punti. U 3 punti forsi tgħidu li bażiċi. U forsi nista' nżid ir-4 punti u l-5 punti, imma daw 3 żgur. Morru Galatin 5. Li fejn titkellem fuq li min jimxi fl-ispirtu, u ħanibdew naqra minn vers 16. Jiena ngħidilkom imxu fl-ispirtu u taqgħux għal passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu. U l-ispirtu huwa kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-ispirtu, m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa. Zina faħx, nuqqas ta' zarazan, idolatrija, seħer, mibeda, ġlied, ejra, koll, ambizzjoni firda partiti, invidja, sokord baħrit, u ħwejjeġ bħal dawn. Wissikom bħal ma wissejkom qabel min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jiriġ is-sadna talla. Isimgħuha. Il-frott tal-ispirtu huma. Il-frott tal-ispirtu huma. Jekk jiena noħodkom f'ġnien, għalqa. U norikom hemmhekk hemm siġra ta' tuffieħ u intom taraw it-tuffieħ imdendel. Bad norikom l-arinċ, bad norikom dullija, il-ħaxix, pastart. Siġar differenti, ovvjament. Il-rummin, bħalissa żmien il-rummin. Ħanejkom aħwa, kulħadd għandu common sense biżejjed li inti taf li l-frotta hija rummina, is-siġra għandha n-natura tar-rummina fiha. L-frotta hija tuffieħa, in-natura ta' dik is-siġra hija ta' tuffieħ. M'hemm bżonn tkun xi jaref dik. Amen? U jien għamilt 3 snin Bible College biex inkun naf da kollu. Isimgħu. Amen. Għadni sejjer, infatti. Isimgħu. X'qed ngħid kollu? Għax isimgħu aħma. Mela jiena u inti ħanitalmu nittrenjaw l-ispirtu. Ftajta? Issa l-ispirtu dak
kollu li huwa Alla u dak li huwa tajjeb tiġa qiegħed fih. Spiritu Santu u l-Ispirtu Allu Alla fik u l-Ispirtu tiegħek imwieled mill-ġdid tiġa huwa kollu fik. Dak kollu li huwa Alla tiġa huwa fik fl-Ispirtu tiegħek. Issa dan l-Ispirtu, il-frott tal-Ispirtu huwa l-imħabba. L-għena, is-slim, is-sabar, il-ħnina, it-tieba, il-fidi. Il-ħlewa u r-razan. Kontra dawn m'hemmx liġi. Issa, din l-iskrittura bħalissa hija importanti fuq dan is-suġġett għaliex. Għax jekk inti, jiena u inti, irridu nittrenjaw nimxu fl-Ispirtu, nittrenja li jiena nkun sensittiv fl-Ispirtu tiegħi, nitrenja l-Ispirtu tiegħi jkun jiddixxerni malajr, nitrenja l-Ispirtu Santu, skużawni, l-Ispirtu tiegħi li huwa mwieled minn Alla, jekk hemm xi ħaġa ħażina, jekk hemm xi ħaġa perikoluża, jekk hemm xi ħaġa li ma toċċa lija, malajr l-Ispirtu tiegħi jiddixxirniha, hemm mod kif nista' nasal għaliha dik. Ovvjament, tkun imwieled mill-ġdid. Ġifieri dan il-messaġġ mhux għan-nies tad-dinja, dan nies il-messaġġ huwa l-Knisja. Mela jiena u inti biex nittrenja l-Ispirtu tiegħi wkoll minflok inħallih dormant, hija temm ma jagħmel xejn. Nittrenja l-Ispirtu tiegħi jkun attiv f'ħajti. Ħalli minflok nimxi bajnejja, nimxi b'dak li ma narax bajnejja imma jaraw fl-Ispirtu. Minflok nimxi bil-ħass, nimxi b'dak li jien bl-Ingliż tgħid sense. Spiritual sense, bil-Ingliż fil-ġisem aħna ngħidu feel. Sa l-feeling hija l-lingwa tal-ġisem. Sense hija l-lingwa tal-Ispirtu. With the Spirit you sense, not you feel. Serħila li ħafna b'mod loose li b'mod ġenerali ngħidu I feel the Holy Spirit. It's okay, minn diġetta meċi dnub dottrinali. Xej, imma fil-verżjoni you actually don't feel. Jekk ma jkollok xi manifestazzjoni tal-Ispirtu Santu u tħossu fuq ġismek vera, u tista' tiġri. Imma aħna bl-Ispirtu tagħna we sense. Your spirit senses. Malta ma tantx użaw għat insensja, għandu ma tgħidx nissensja. Inkaj taħseb li ħadd xi sensja, għalaj xi sensja miġġew. Sewwa. Allora, we sense. Sense, infatti isimgħuha. Aħna meta ngħidu l-kelma preżenza ġejja minn żewġ kelmiet. Sense. Li inti taf ġejt aware ta' hemm xi ħaġa li m'intix tara ma taf raqadem. U blima sens, blima feeling qed tarafa li qegħdem. Mhux bil-feeling ta' ġisem, ma bis-sens tal-Ispirtu. L-Ispirtu huwa sensittiv. Issa, isimgħuni oħra. Meta jiena irrid nikber u irrid nitrenja l-Ispirtu tiegħi, irrid nagħmel, irrid nimxi, irrid ngħix fuq daw il-prinċipji. 1. Nimxi bl-imħabba. Timxi bl-imħabba. Meta inti forsi qabżitlek u għed klim li mus suppost tgħid, kemm minnkom tħassejtkom imdaqqal wara. Dak l-Ispirtu ġimnikke. L-Ispirtu tiegħek fik ġimnikke. L-Ispirtu tiegħek qed iħoss. Serħila l-kelma mhux il-kelma ħass, imma for lack of better words ħanejdu l-kelma iħoss. Mela l-Ispirtu tiegħek qed iħoss. Kemm minnkom ġieli għaddejtu minn xi post u tħoss qisu periklu. Dak l-Ispirtu tiegħek qed jallertijak. Issa l-Ispirtu tiegħek irid ikun involut f'ħajtek. L-Ispirtu mwieled minn ġdid irid ikun involut f'ħajtek. Pereżempju, kemm il-darba il-mulej min jaf kemm iskanzak minn perikli għax inti bdejt xi ħaġa li bil-Malti ħanejda ħassejt. Bl-Ingliż kieku ma ngħidx I feel, I sensed.
I sensed. Ġili tħall f'post fejn inti tgħid, I sense something is not right. That's your spirit feeling. That's your spirit language. So, jon kella tintaqa' ma' ċertu persuna. I sense dil-persuna mhix qiegħda sew, jew għandha l-problemi, jew qed inħossek, jew nose. Sallum il-ġurnata, per llum, intqajt ma' persuna li din il-ġimgħa, infatti dal-ġimgħa tiegħi, bdejt il-kelma inħoss, skużawni ma ħajkolli nuża l-kelma nħass, imma niddejja. I sensed persuna partikolari li għaddejja minn ċertu toqgħol ċertu problemi fil-ħajja tagħha. U kontattjajta u ntqajna u dil-persuna bdiet tgħidli minn xi xejn għaddejja. U dil-persuna li qedaw għalt li pastor grazzi. Għalt li għax issa nħossni ħilsa. Tkellimna, tlabna. Amen. Mhux l-ewwel darba aħwa, mela sena ftit. Dak li għamilt ma' dil-persuna kien ġest mhux biss għax ħassejt, imma kien ġest ta' mħabba to show care. Amen. Imħabba. Mela, ismawni, meta jiena nimxi bl-imħabba li nuri li jien importanti to show I care, mal-ewwel inti qed titrenja l-ispirtu tiegħek jisma' u jkun iktar sensittiv. Għalhekk tagħmel xejn mingħajr l-imħabba talla. Tagħmel qatt xejn mingħajr l-imħabba talla għax tibda tarxu l-ispirtu tiegħek. Infatti, believe it or not, fil-ewwel Timotju 4 vers 2 tgħidlek hemm nies li tant tarxuh propja tgħidlek il-kuxjenza, ma tgħidlekx ispirtu, tgħidlek li l-kuxjenza tarxuha. Fit-tieni Timotju 2 hemm nies li jgħidlek permess li ma tawx widen għall-verità, li ma baqgħux jisimgħu, ma baqgħux jiddixxernu. Kemm hawn nies li intom tafu li ħajmorru l-infern, ma jridux imorru l-infern. Kemm hawn nies li tafu li jixtiequ jmorru l-infern, għamilkom differenza. Kemm hawn li taf li inti taf nies li daw jixtiequ jmorru l-infern, għal idejk, jixtiequ jmorru l-infern. Ma dawk ikunu ġeneralment ikunu xi tnejn imtekkin imsiegħek. Imma għalhekk imtekkin. Sewwa u posseduti. Ħadd ismawni, ħadd f'sensieħ ma jrid imur l-infern. Imma għaliex il-maġġoranza tan-nies qishom donhom qatt ma jaħsbu li xi darba dik ir-realtà ħasseħ. Għaliex ġaqsek ġew illupjati li qatt ma jaħsbu li isma' li xi darba jiena ħajti tiġi terminata. U hemm ċans kbir li ma nkunx lest. Għaliex? Kemm hawn Kristjani jew ħanidu ħanaqbad il-Kristjani b'mod ġenerali li xi darba qalu talba ta' salvazzjoni, forsi xi darba qalulu Ġesu nimxi warajk. Ma kemm hawn Kristjani li anke fl-affarijiet bażiċi lill-Alla joffenduh. Bażiċi ta'. Mhux qed ngħidlek ħanibatek il-missjoni l-Afrika. Affarijiet bażiċi joffendu l-Alla. Taf xi tkun qed tagħmel inti? Se ngħidilkom kif joffendu l-Alla laqas jindunaw. U meta iktar ma jagħtux każ, iktar itarxu l-kuxjenza tagħhom. Issa Pawlu jgħid f'Romani 9 vers 1. Jgħid li l-Spiritu tal-Alla jixed mal-Ispirtu tiegħi. Issa l-Ispirtu Santu qatt ma jiġitrux, imma l-Ispirtu tiegħek jista' jiġi ntarrax. Jiġi mtarrax bid-diżubbidjenza.
Il-weekend li għadda jien tkellim fuq 3 tipi ta' dnubiet. Id-dnub ġenerali, id-dnub ta' transgressjoni, ta' rebellioni, u d-dnub ta' inikwità, il-dnub tal-ħażen. Min jidħol fil-kategorija ta' dnub tal-ħażen, ħafna drabi l-kuxjenza tagħhom tarxuha. Ma baqgħux jisimgħu l-Ispiritu Santu. U jistgħu jgħidulek I love Jesus. Għadni kif intqajt ma' brother hawnhekk ma jiġix River of Love. U kompetizzjoni hawnhekk qudiem il-komunità, immur komunità oħra. Għalli jiena mingħajr il-mulej ma ngħix. Għalli u għand il-biża' Alla u għalli u noqgħod attent. Il-bniedem li jitkellem hekk huwa bniedem li għandu l-Ispirtu tiegħu għadu mhux trubx. Joqgħod attent. Qed tifhmu l-Ispirtu tiegħek huwa sensittiv biex inti jekk inti tibqa' tgħid le, ftakru din il-frażi. Delayed obedience is disobedience. Delayed obedience is disobedience. Meta inti tgħid imbagħad nagħmilha, se ftit. Jekk Alla għallek għamilha, aqbad u għamilha. Issa jiena mhux qed ngħidlek jekk Alla għallek mur aqbad u żżewweġ għandek mur iżżewweġ issa, jew jekk Alla għallek mur l-Afrika aqbad u l-bagali u tlaq. Ma nkunux ridikoli, jeżistu ta' bħal dawk in-nies. Mbagħad jiġu lura jiddispiċihom li marru. Qed nitkellem fuq affarijiet bażiċi. Biex inti tħiżżomm mill-ispirtu tiegħek sensittiv. Per eżempju, jekk inti taqbad dal-Galatin hawnhekk Galatin 5, dan huwa mod kif Alla tjellem lili u lilek biex inżommu l-affarijiet l-ispirtu tagħna sensittiv għall-ispirtu tagħna. Isma'wa. Ħanerġa' naqraħilkom. Il-frott tal-ispirtu huwa l-imħabba. Qed timxi bil-imħabba maħutek? Qed timxi bil-imħabba ma ta' madwarek? Qed timxi bil-imħabba forsi anke ma' dawk li weġġaw? Ftakar jiena u inti ma nixbħux il-Kristu biss għax inkeċċu id-demonji u għax nitolbu fuq il-morda u narabhom fuqhom. Dak huwa l-inqas ħaġa li l-Kristjan jista' jagħmel. Imma meta l-imħabba tiegħek tiġi ċċalenġjata. U jekk inti timxi bil-imħabba, issa mhux qed ngħidilkom believe it or not mhux bil-imħabba biss. Ħanejt frażi u forsi m'intomx ħadd tifhmuni għalissa, imma fil-każ jekk ma tifhmuhiex poġġew fuq l-iskaffa. L-imħabba mhux biżejjed. Għandek bżonn l-erf tal-Ispirtu tAlla. Għandek bżonn tara fl-istaġunijiet tal-mulej, timings. Taf li jekk inti taġixxi barra mit-timing tal-mulej, xorta tista' timmissja l-pjan Alla, u tmur il-ġenna tħabbilx rasek. Mela jiena u inti, number 1, timxix fil-for grantedness. Għara ma tmux taħseb għax inti tiġi għax River of Love għax taqra l-Bibja tgħid huja biżżejjed. Il-mixja kuljum. Jekk xi ħadd weġġek, jew xi ħadd għamilha xi ħaġa li inti kon sensittiv u weġġajt u offendejt ruħek, inti li timxi bil-imħabba. Mhux għal-ġid tagħhom, għal-ġid tiegħek. Għal-ġid tiegħek. Fil-sitwazzjoni Alla mhux ilhom qed jittestja għalkemm għandhom it-test tagħhom ukoll. Alla lilek qed jittestja. Inti ħad iddeċiedi jiena din ħan ikber minnha jew di ħad iħadni kapjani spiritwalment. Meta inti tiġi f'sitwazzjonijiet, isimgħuni aħwa. 3 ilu ntqajt ma' brother. U qalli xi ħaġa sabiħa vera u nemmen li jixtieq għall-mulej. Għalina nixtieq li aħna nkunu ħsieb wieħed u spirtu wieħed. Kemm sabiħa dik? U nemmen li jixtieq għall-mulej. Imma kemm irid isiru kemm irid ikun hemm training
biex bniedem isir spiritu wieħed u ħsieb wieħed, one mind and one spirit? Yes. How much training there's going to be? Kemm ħajrfsu lek kallijiet u tirrispondi bil-imħabba lura? U tipprova tirristrenja lilek innifsek milli ma tgħidx kliem żejjed u ma titfax f'valenu? U tipprova tpinġi ċertu nies sbieħ avolja jintnu? Dak kollu training għall-ispirtu tiegħek. Kollu training. Qed tifhmu aħwa? U kollu għandu x'jaqsam mal-imħabba. Kollu x'jaqsam mal-imħabba. Amen aħwa. Per eżempju xi ħadd bagħat li video fuq ċertu nies li forsi naraw fuq il-televiżjoni, pastors jew leaders li jgħidulhom false prophets. Aħwa, il-false prophets jeżistu vera. Però jekk intom tindunaw jien ma tantx naġġel lil xi ħadd ngħidlu false prophet. Infakkarkom il-basic rule. False prophets don't magnify Jesus, brothers. M'għandek bżonn tkun taf ħafna teoloġija fuq dik. So be careful li ma jmux qed tgħid il xi ħadd false prophet u dajjol lil Kristu. Għax taf x'inti tagħmillu l-Ispirtu tal-Land, ġafiku l-Ispirtu tiegħek qed teħħandekapjah. Ftakar li Kristjani jekk aħna naqbdu ir-regola, il-miżura, the measuring, if we measure who's false and genuine simply because of mistakes, then everyone is false. Jekk inti tkun taf titgħallem kif tiddixxerri minnu l-profeta falsi jew profeti folots, morru isimgħu għamilt sensiela xi 5 lezzjonijiet fuq mill-YouTube. Kif il-profeti folots u l-profeti ġenwini. Morru u isimgħuhom. Qabel tiskopri inti was probably wieħed mill-folots. Għax believe it or not, Ġesu jgħid li jkunu il-profeti x'ikunu mill-ibsa? Tanaċ. Pero jekk tisimgħu qabel tindem, mbagħad issir naġa ġenwina. Amen? Alleluja. Jiġifieri jiena għodu attenti. Iva, aħna jridu noqogħdu attenti u niddixxernu u anzi tiddixxerni ħafna. Imma pereżempju naf ċertu ministeri li huma brodu, li jgħidulhom discerning ministries. Għodu attenti qalbi tiegħi. Għodu attenti. Għax ċertu ministeru li qed jgħidlek li dak profeta fals, dal-istess ministeru la jagħmlu fil-fejqan, la jagħmlu fil-ħelsin, u hemm turrunu affarijiet oħrajn ma jagħmlux. Ma dax qed iddixxerni fuq da. Għodu attenti. Ħanidilkom aħna qegħdin ngħixu fi żminijiet, mhux għax qabel li kienx, imma naħseb iktar ma nesqu lejn Kristu fil-miġġa tiegħu, kemm jiena u inti rridu nibqgħu puri u safja qalbna. Ftakar xejn il-mulej. Min ħajara lil Alla? Dawk ta' qalbu? Safja. Ħanejda u naf li di ħajaraw ħafna kattolċi. Jien m'għandix għadma kattolka ġo ġismi. Però jekk kattolku jagħmel xi ħaġa sew, ngħidilha sew. Tajjeb. U jekk evangeliku jagħmel xi balbuljata, mhux ħanattakka lilu għax jiena ma nemminx nattakka n-nistalla, imma ngħid dik balbuljata. Tifhem? Imma dik tirrikjedi l-integrità u tirrikjedi ta' maturità. U tirrikjedi x'inhi? Imħabba. Imħabba. Tifhmu? Li inti timxi fl-imħabba. Allura jekk inti dejjem qed timxi fl-imħabba u toqgħod attent li timxi bil-imħabba, sewwa kont nitkellem ma' brother illum stess, ħdej l-uffiċċju. ċertu kliem fuq aħwa ma ngħidhomx. Għaliex irid noqgħod attent għax jiena kliem irid juri xejn f'qalbi. Amen, mill-abbonti tal-qalb jitkellem il-fom. Tifhmu qogħdu attenti. Le hemm Kristjani li jiżbaljaw, imma hawn xi ħadd minnkom ma jiżbaljax. Because ejli ħanibdew nadurawk minn issa. Tifhem? Imma
Għodu attenti, imxi bil-mħabba. Amen. Ejdlu mulej għatin il-grazzja nimxi bil-mħabba. Ejni nimxi bil-mħabba, bħalma inti timxi bil-mħabba miħaj. Xaħġa l-mulej, innotajt. Allow me to teach you this by the grace of God. Taf li qatt mal-mulej kellimni negattiv fuq bnidem ieħor. Taf li qatt il-mulej anke jkun hemm nies li xuħut jgħidulhom prophet folot, u anke jkun hemm xi pastor li ma jminx issew. Taf li qatt ma qalli xi ħaġa biex jiġġagbinaħ lil dak. How much are we truly imitating Christ in the walk of love, which is going to train your spirit? Amen? Hallelujah. Mela, it-tieni, il-għena. Il-għena, is-slim, is-sabar. Ħana fażdaq xej fuq għadi tas-sabar. Paċenzja. Paċenzja li mħabba paċenzjuża. Paċenzja. Mela, meta jiena nimxi bil-paċenzja bħala Kristjan, paċenzja ma' brother li ġbajt nejlu ta' meċek iktar reġamel il-froġa. Paċenzja. Sewa, ma' sister, jew ma' koppja, kemm il-darbenti li l-mulejtlu, mulej mux ħanamel aktar di, u għamilta. Kemmu paċenzja il-mulej, Mela meta jina u inti nimxi fil-paċenzja mal-aħwa, tuħu paċenzja, x'qed tagħmel? Qed titrenja l-ispirtu tiegħek. Qed titrenja l-ispirtu tiegħek. It-tjieba, il-fidi. Aħna poplu ta' fidi. Poplu ta' mħabba. Jekk aħna l-poplu tal-la, da kollu jrid jidher fina. Issa ovvjament qed nikbru f'dal affarijiet għax inti il-frott ta' tkabbara. Mela jiena u inti rridu nikbru f'dan il-frott. Mela l-ewwel punt hija biex jiena nikber fil-spiritu tiegħi, biex jiena ġifieri I may grow in my human spirit, jiena rrid nitgħallem kif nikber fil-frott tal-ispirtu. Aqbad l-frott kollu u ibda arbejlek nefsek kollu, kull jum. Dan il-frott, kemm minnu qed inħalli jaħdem f'ħajti. Kull jum. Amen. Xi kultant dal-frott tista' tkabbru ħafna malajr fi żwieġ. Paċenzja ħafna mar-raġel u mal-mara. Paċenzja ma' tfal. Imħabba. Ħnina. Erġajt għamilta. Ħnina. And again. Show mercy again. Għana jidlek waħda mill-affarijiet li nħobb niddikjara fuqi kull jum hija di. Thank you, Lord, that your mercies are new every morning. And so is your mercy for your wife every day. And so is your mercy for your husband every day. Għax pastor għajjini. Your mercies are new every morning. U bħalissa xaħat tgħid aħjar ma ġejt ġejlu. Għanejlek, we want mercy, but are we extending mercy? Jena ningrazzja l-Alla u nagħtu glorja lill-Alla. Kemm hawn nies li saħan sitra li min jaf kemm qalaw li fuq il-Facebook u għamlu videos tal-YouTube. Ullum idina. You know what that's called? It's the mercy of God. And if you've received His mercy, you should know how to give His mercy. Amen, jek inti rġivejt il-ħnina, għandek turi u għandek titallem kif inti tagħti ħnina. U amen, halleluja. Grazie Gesù.
tgħidx ġbajt. Issa, jekk titmur tikol xi bufè, x'imkien ixba'. Ma fejn jidħlu relazzjonijiet nies li Kristu feda b'demmu għad tgħid ġbajt. Issa nifhem li hemm dak li jgħidulu it-trust issue. L-issue li issa tittafda jekk persuna weġġatek weġġak titterġa' tibda tafdaħ and they have to prove themselves. Trust worthy. Ma fejn tidħol l-imħabba uħnina, that's without limit. Amen? Alleluja ħwa? Mela wan, imxu kabru l-frott kull-jum. Number 2 aħwa. Meta jina u inti nobdu, nista' ngħidilkom maqbad il-Bibja kollha. Sewwa, imma meta inti tobdi, taf Alla x'qallek tagħmel u tobdi. Number 1, għalkemm supposta fuqha imma ħan nirrepetiha. Tagħmel qatt affarijiet li jmorru kontra l-prinċipji tas-saltna u jmorru kontra l-Bibja. Amen? Importanti din. Ħa ngħidilkom xi ħaġa. Għaliex Ġwanni kapitlu l-ewwel Ġwanni 4 tgħidlek hemm ħafna vuċijiet fid-dinja mhux kollha ġejjin minn Alla. U għarbluhom l-ispirti biex tara li ma ġejjin minn Alla u mhumiex. Darba Aziz brother li xorta għadu Aziz ġie fuqi u qalli smajt vuċi tgħidli li jien għandi bżonn nagħmel xi ħaġa. U ħabib tiegħu qalli jiena nħoss lil mulej qalli biex ngħinu lil dan il-brother li ieħor. Issa li inti tgħin huwa dejjem suppost tajjeb, ma jiddependi fiex ngħin. Ħantik eżempju. Jekk inti pereżempju jien naf tiġini xi waħda miż-żewġa u tiġi tgħidli pastor qed inħoss li jiena rrid inwaqqaf iż-żwieġ. Għax m'għandniex inħobbu, m'għandi nħoss xejn leh, u jiġi xi ħadd jgħidlek u jiena nħoss li għandi ngħinek. Sa naf tgħinek ma jfissirx tfisser tgħinha tkisser iż-żwieġ, tgħinha tfisser li l-żwieġ tirranġaha. Għax il-kelma tgħinek tista' tfisser ħafna affarijiet. Mela dan Aziz brother qalli l-mulej qalli biex ngħinu l dal-brother. Qedlu all right. Qedlu ma kif ħatejnu? Għax dan il-brother li inti tgħinni ħatejn dan qed iżvija ta'. Qalli ngħinu biex jagħmel dak li jixtieq qalbu. Stenna ftit. Dik mhix għajnuna dik. Dik ħajġarraf u ħajġarraf lilek miegħu. Stenna ftit. Ġifieri u peress li ma semax minni, sewwa naf li hawn min jgħidlu minn taħseb minni. Tagħmel x'għażek. Għamel li trid. Don't worry. You will pay your own price. Halleluja. Peress li ma sammix minni u mar kontra prinċipji sani bibliċi, spiċċa weġġa u tnejlhuma. Wieħed weġġa ħafna. Sansitra daru kaput. Imma tafal għax dak. Għax dak kien imwissi, bimħabba kien imwissi. Kien imwissi u worejtu sew mill-iskrittura u sew per esperjenza li dak kien ħajamel pass ħażin, żgur. U wissejtu x'ħajġri u jdispjaċi ngħidlek ġie fi kliemi. Qed tifhmuha? Mela meta inti tgħid l-Ispirtu Talla timexxini, anke biex tiġi ħantikom anżmawni għax illum smajt storja, mhux l-ewwel darba da. Imma meta intom ikolkom għaddejjin ċertu affarijiet aħwa, tieħdux pariri minn nies li għadhom żgħar fil-mulej. Il-parir, Alla poġġa leaders fil-Knisja, hawnhekk aħna għandna jiena għamil mara tiegħi pastor u mbagħad għandna id-djakni hawnhekk illum. Morru fuq nies li kollhom l-esperjenza. Għax tispiċċa b'xi basla jew tispiċċa f'xi taqida u mbagħad isir diffiċli jew iktar diffiċli biex toħroġ minnha. Amen. Din il-ġimgħa konna qed nagħmlu rabalazzjoni ta' hermeneutics kif tistudja u tinterpreta l-Bibja. Inti għandek aħwa fejn ġieli jgħidulek jiena l-Ispirtu Santu jmexxini, tajjeb.
100% tajjeb, però believe it or not, dak l-statement waħdu ħażin. Kemm hawn minnkom qed tifhmu qabel ma nfehmkom. Żgur li ħażin dak l-statement waħdu. Dak kulħadd jista' jgħidu dak l-statement, anke r-rebellużi jista' jgħidu l-Ispirtu Santu għalli. Mela l-Ispirtu Santu, believe it or not, ma jaħdimx waħdu. U tgħidilkom xi ħaġa naf ħadd offendi ċertu nies li għadhom maturi f'dil area. Mhux ħajaqbis il-pastor dan l-Ispirtu Santu. U żgur mhux ħajla l-Ispirtu Santu jwalla ħajla xi ħaġa li tmur kontra l-awtorità li Alla stess waqqaf. Ħantikom eżempju. Mela jien ma tit-tifel tiegħi jgħidlin ħarrid impejjeb. Ngħidlu bl-aktar mod assolut never, mhux no, never. Jgħidli ma jgħid tlabt fuqha. U l-mulej ma qali xejn ħażin, għalli ma tnagħmel xejn ħażin. Allura l-ibni jaħseb li Alla ma qallu xejn qed jagħmel xi ħaġin, dandu jaqbes lili fuq dak li qed ngħid. Ħanilkom aħwa, taf li l-ewwel Korintin mhux l-ewwel Efesin kapitlu 6, hemm skrittura ma nafx jekk intom x'qatt rajtuha hekk. Obdu l-ġenituri tagħkom fil-mulej. Issa obdu l-ġenituri tagħkom ukoll. Għax ovvjament mhux kollox hemm affarijiet il-ġenituri tagħkom li mhux ħajdukom skont il-mulej, imma tridu tirrispettawhom imma fil-mulej. U jekk tobdu l-ġenituri tagħkom fil-mulej, ikolkom il-barka u ħalla twila. Xi promise dik aħwa għal-bidi għaj? Ħanejlek, per eżempju, kemm hawn minnkom x'kont għaddej minn xi sitwazzjoni inti. U jew jiena, jew xi ħadd mill-fellowship dak il-ħin ċempillek u għalek minn ġol-ħama. Holiday. Ġimilu, kiena waħt, u ma nafx xi hawnhekk, u jien ċempiltilha biex nara kif inhi għax ħassejf l-ispirtu tiegħi. U qalet li tax-xogħol tagħha, qalet qabel ma ċempil il-passer kont qed naħseb li mhux ħaniġi iktar il-fellowship. U għalhom mulej jekk inti tridni vera mur il-fellowship, qabad il-passer ċempilli. U l-mulej bagħat li SMS ċempel il-dik. Ħantikom oħra. Kemm importanti titrenja l-ispirtu tiegħek biex il-mulej jużak. U biex inti jekk inti verament tkun sensittiv u tikber obbedjenti lej Kristu lej il-vuċi tal-Alla u lej il-kelma u l-kelma l-Ispirtu Santu qatt ma jikkontradixxu lil xulxin. Mela ftit ilu kien hemm waħda li ħadd titlaq ir-raġel tagħha. Ħatitilqu. U b'familja. U jista' jkun bħalma ħafna jgħaddu kun hemm challenges fil-familja. L-Ispirtu tal-mulej beda jpoġġi li f'qalbi kellima. U kellimta. U tajta parir li nemmen li kemm il-mulej. Ftit jiem wara, għajt li pastor irranġajna kollox. Issa, ma jfissirx li m'għandhomx iktar fuq xi jaħdmu. Imma meta tkun sensittiv għall-Ispirtu Santu u titrenja l-Ispirtu tiegħek, inti qabel taħles il-xi ħadd mill-mewt. Xi ftit snin ilu kien hemm xi ħadd li ċempiltlu u tex kien beka għalli kont se nagħmel suwiċidju issa. Train your spirit. Italmu trenjaw l-ispiritu tagħkom. Obdu għax iktar ma tobdi malajr. Obdi dak li huwa bażiku ta' hemm mhux qed ngħidlek xi ħaffajt ta' bamerrenaw. Il-bażiku Galatin 5. It-trenja l-ispirtu tiegħek kun obbedjenti. Kun obbedjenti f'affarijiet sempliċi imma l-Alla huma importanti. Amen. Obdi l-kelma. Do not violate. Ismawni aħwa. Jekk Alla ma jistax jafdak f'affarijiet żgħar. Jista' jafdak f'affarijiet kbar. Lina u inti nixxierku, lina u inti nitolbu, lina u inti naqraw il-kelma, lina u inti nimxu fl-imħabba, dakom affarijiet żgħar. Dakom affarijiet il-basics tal-Kristjan.
Dawk il-basics tal-Kristjani. Qed tifhmuha? Allura jekk inti trid li jiena nemmen li inti tanti nkunu trenjajna l-ispirtu tagħna tal-imot li inti you never miss God. You never miss God. It-trenja l-ispirtu tagħna. Għandek waħda ħaġa oħra. It-tielet punt kif tista' titrenja mela il-frott tibda aħdem fuq il-frottijiet. It-tieni obdi affarijiet żgħar tal-iskrittura, obdi l-affarijiet bażiċi. It-tielet hija di, ibda isma' m'hemm bżonn toqgħod tagħmel hekk ta'. L-ispirtu tiegħek Alla jkellmek fl-ispirtu tiegħek. F'affarijiet bażiċi oħra, bħal eżempju, muranna għal dik. ċempillu l-dak. Murejdila kelma pozittiva għal dik. Abbat il-dik, abbat 20 euro suħati għal dak il-ġuvni, dak għati soffri, bħassa tibati finanzjarment, mura batatilu. U inti tibda per esempio darba kien hemm brother, kont miexi raħa ġdid, u kif rajtu fl-ispirtu tiegħi ħassejt il-mule għalli għabbatu tiegħek xi ħaġa tal-flus. Aħwa għastemmen bħalma ngħidu bil-Malti tellajtu l-ġenna dal-raġel. Issa dama jiena minn dak li tajtu fejn jiena bqajta finanzjarment, imma lilu tellajtu l-ġenna kif jgħid il-Malti. Għax kien tant fil-bżonn finanzjarment. Allora inti x'tibda tagħmel? Inti tibda tkun sensittiv għall-affarijiet tal-ispirtu tal-Alla. Allura tibda tobdijaf, you start putting up your antennas. Give me a task, Lord, that I want to obey. Għatini task biex jiena nabdik. U anke jekk tidher redikola, issa meta ngħidlek redikola, mhux qed ngħidlek f'nofsa triq u għid ħalleluja praise the Lord, għax imbagħad tispiċċa l-ġenna jgħidlek arament ġaqda. Ġifieri, ismawni. Let me tell you this. The Holy Spirit is not ridiculous. He will not ask you to do ridiculous things. Mux ħajlek biex tamil affarijiet ridikoli. All right? Li jiena u inti nkunu sensittivi għall-Ispiritu Santu għandha tkun xi ħaġa l-iktar komuni għalik għalija. Għax aħna spiritu. U inti qed tikber titrenja l-ispirtu tiegħek biex timmatura u ma timmissjax dak li Alla għandu għalik. Amen. Halleluja. Grazzi mole. Wow. Let's pray. Għajni tolbu għahwa. Għax il-lum peress li ma tollu għaw xaħat il-lum jixie li passer dil-kelma vera enitni. Għaw xaħat. Grazzi mole. Gloria l-mole. Halleluja. Per esempio dawk l-aħwa dawk ara, dawk li għadhom kif umu. Saħħajatu testimonjanza dal-weekend. Din il-ġimgħa poġġjawm li fuq qalbi l-mulej. Mux il-ġimgħa biss poġġjawm li fuq qalbi. Imma il-ġimgħa l-mulej poġġjawm li fuq qalbi b'mod speċifiku. Għax naf li l-mulej jrid jagħmel xi ħaġa f'ħajjithom u ntqajna meta kien. Nhar il-Ħadd. Bej il-Ħadd u llum il-mulej qalbilhom ħajthom minn hekk. Issa tisimgħu nhar il-Led. Taf fuq ix obbedjenza lej il-mulej xi ħaġa poġġi li fuq qalbi biex nagħmilha, għamilta u Alla bena l-Knisja tiegħu. Alleluja, għen u mabbifa. Jekk hawn xi ħadd illum jixi jagħti ħajtu lill-Kristu għalidek, hawn xi ħadd ixi tagħti ħajtek il-Ġesu lejla. Tixi tagħti ħajtek il-Ġesu jgħid jgħid il-Ġesu jiġi f'ħajtek u jkun is-sit u s-Salvatur ta' ħajtek. Hawn xi ħadd, halleluja, grazzi mulej. Hawnhekk għandna xi ħut għallu jdejhom xi ħadd ieħor, hawn xi ħadd iktar. Qabel ma toħorġu, please, ċaqalqux fejn intom ħanitolbu. Intom ta' fuq YouTube, televiżjoni u Facebook, jekk inti dan messaġġ għenek, u llum il-mulej fuq qalbek qed imissek, qed jgħidlek dan għalik. Dan huwa l-ħin tiegħek issa. Dan huwa l-mument tiegħek. Inti ja raġel, inti mara. Dan huwa l-mument tiegħek biex inti tagħti ħajtek il-Kristu. Jekk inti lesta biex vera tgħid il-Ġesu jiġi f'ħajtek isalvak u jaħfilek dubitek, għajdi talba warajja, kullħat jgħida warajja minn qalbek. Dak li għallejtu jidejkom u jgħidi talba warajja minn qalbek. Jgħida minn fommok u għajda minn qalbek. Jgħidu issa, jgħidu missi qaddis. Grazzi tal-kelma tijak. Grazzi tal-Ispiritu Santu. Illum nemmen mulej li Ġesu Kristu għal-liben tal-ħaj
li metalija fuq is-salib. Miet u mat-tielet jum reġa' qam minn bejn l-wiet. Dan nemmnu mulej. U dan nemmen li jint għamiltu kollu għalija. Ġesweja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, salvani mulej u waħsilni bid-dem għaddis tiegħek. Grazzi mulej li inti salvajtni, li inti ħfirt li d-nubieti kollha u tajtni l-ħajja ta' dejjem. Millum il-qudiem tini l-kuraġġ u s-saħħa biex nimxi u ngħix għalik. Jiena tiegħek Ġessu, fejn jien kont diżobbedjenti aħfilli. Mulej użani għall-glorja tiegħek, mexxini bl-Ispiritu Santu u bil-kelma. F'isem Ġesu Kristu. Jekk inti qed talba minn qalbek, illum insalvat, nubietek maħfura ismek maktub fil-Ktieb tal-Ħajja, issa obdi fl-affarijiet bażiċi. Ibdejja l-fellowship. Kull nhar ta' 4 u nhar ta' 6 fis-7 fil-għaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Ejja l-fellowship. Dak Alla jirrikjedija minn kull wieħed mill-poplu tiegħu. Tixxierek, tkun parti minn knisja sana. Tu ibda qra l-Bibbja. Hekk ħajkelmek kull mulej. 3 itlob, kelmu faħru ringrazzjah. U fuq dik fuq it-tlieta toqgħod il-borma l-Bibbja il-Maltin jgħidu u dawk it-tlieta diġà jpoġġuk fuq it-triq tas-sewwa. Pija God bless you.